Partijiet kbar ta' Sirte fejn jinsabu forzi lejali lejn il-Kurunell Gaddafi matul il-jum tal-ġimgħa sfaw taħt attakk minn ajruplani tan-NATO flimkien ma' ajruplani Ingliżi tal-gwerra. Dan kif it-tfittxija l-mexxej Libjan ta' 69 sena issoktat. Komplew ukoll ix-xnijad dwar fejn jinsab Gaddafi bit-tfittxija tkun iffukata fuq blok ta' appartamenti fi Tripli fejn kien maħsub li kienet jistaħba. Ftit tassijat qabel l-attak fuq il-banker f'Sirte, il-ġnus Magħquda appellat li żewġ naħat fil-konflitt Libjan biex jieqfu mill-atti ta' vjolenza u ta' tpattija. Dan l-appell sar fl-isfond tatti ta' vjolenza li qed isiru kemm ir-ribelli u anke mit-truppi leali lejn il-Kurunell Gaddafi. Atti ta' vjolenza meqjusa bħala ħorox ħafna. Il-kellim tal-ġnus Magħquda drittijiet umani Rupert Colville qal li dawn l-inċidenti se jkunu investigati mill-Kummissjoni ta' inkjesta. Min-naħa tiegħu il-Kunsill Nazzjonali Transitorju qal li ċaqlaq il-bażi tiegħu minn Bengazi għal kapitali Tripli. Nofs it-tmexxija tal-Kunsill issa tinsab fi Tripli, iżda ċ-Chairman Mustafa Abdul Jalil flimkien uffiċjali oħra qed jistennew li s-sitwazzjoni tistabilizza ruħha qabel ma jiċċaqilqu. Il-proċess urġenti biex jirritornaw servizzi essenzjali u provvisti oħra ma jistax jibda qabel ma jinqatel jew inkella jinqabad il-Kurunell Gaddafi. Intant il-vapur Al-Intisar li telaq minn pajjiżna fl-aħħar sigħat trakka fil-port ta' Tripli fuqu hemm numru kbir ta' provvisti. Fi żviluppi oħra l-ġnus Magħquda ħabbret li mal $1.5 biljun assi tal-Gvern Libjan li kienu ifriżati issa se jkunu jistgħu jintużaw f'għajnuna umanitarja. Matul il-jum ukoll il-kwartieri tal-ġnus Magħquda li jinsab fil-kapitali tan-Niġerja spiċċa fil-mira ta' karozza bomba. 16 persuna tilfu ħajjithom. Il-kap tal-ġnus Magħquda Ban Ki-moon qal li dan kien attakk fuq dawk li jiddedikaw ħajjithom biex jgħinu lil ħaddieħor.